Għandna dmir li nħolqu kuxjenza dwar l-abbuż fuq l-anzjani li hi kwistjoni komuni ħafna għax tolqot madwar 120,000 anzjan u anzjana f'pajjiżna biss. Hekk qalet il-kelliema tal-Partit Nazzjonalista għall-Anzjani Marja De Guara meta kienet qed tagħlaq konferenza organizzata mill-Assoċjazzjoni tal-Ġerontoloġija u l-Ġerjatrija li tindirizza l-isfidi ta' saħħa u kura għall-anzjani. Fil-konferenza li trattat l-abbużi fuq l-anzjani fil-Jum Internazzjonali biex tinħoloq kuxjenza dwar dawn l-isfidi, id-deputat Marja De Guara qalet li fortunatament il-maġġoranza tal-anzjani f'pajjiżna huma mħarsa sew mill-qraba tagħhom. Madankollu qed naraw li l-abbużi qed isiru aktar frekwenti fost dawn l-aktar vulnerabbli fis-soċjetà. Iżda hu ta' tħassib kif dawn isibuha diffiċli jammettu li qed jiġu abbużati aktarx minħabba li jistħu. U għalhekk qalet li hu diffiċli li suġġett bħal dan ikun diskuss fil-miftuħ. Id-Deputat Nazzjonalista appellat lill-Istat biex jipprovdi servizzi meħtieġa fil-ħin għax jekk dan ma jsirx jista' wkoll ikun sors ieħor ta' abbuż fil-konfront tal-anzjani. Dan anke meta ssib anzjani residenti fl-istituzzjonijiet li jħossuhom li huma sempliċiment numru jew għar minn hekk ta' pis fuq is-soċjetà. Marja De Guara qalet li hu inkwetanti kif fil-maġġoranza tal-każi l-anzjani jispiċċaw vittmi ta' abbuż minn membri tal-familja jew nies li suppost jieħdu ħsiebhom. Iżda mbagħad ħafna minn dawn jispiċċaw ma jitwemmnux jew ma jittieħdux bis-serjetà għax ikollhom xi kundizzjoni ta' saħħa li tkun qed tiddeġenera. Għaldaqstant id-Deputat Nazzjonalista appellat għal monitoraġġ aktar mill-qrib tal-postijiet minn fejn l-anzjani jingħataw il-kura kif ukoll li kull rapport li jagħmlu l-anzjani jittieħed bis-serjetà. Dan kif is-sitwazzjoni tal-pandemija iggravat is-sitwazzjoni bżieda fl-ansjetà u s-solitudni.